Skont l-aħħar Labour Force Survey li ħareġ ix-xahar li għadda f'Malta hawn 4600 żagħżugħ u żagħżugħa jfittxu x-xogħol, żieda ta' 800 f'sena waħda. Għalhekk spikkat id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi li meta mistoqsi dwar il-qgħad fost iż-żgħażagħ waqt id-dibattitu bejn il-mexxejja politiċi ħasad lil bosta meta qal li din il-problema f'Malta kważi ma teżistix. Aħna wieħed mill-pajjiżi, mill-ftit pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn il-youth unemployment għalina qas biss jeżisti għax għandna kważi full employment. L-erba' filgħodu l-Partit Nazzjonalista organizza konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali indirizzata mill-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil dwar iż-żgħażagħ. One News staqsih jekk jaqbilx ma dak li qal il-Prim Ministru dwar il-qgħad fost iż-żgħażagħ. Simon Busuttil jiddikjara li meta wieħed iqabbel is-sitwazzjoni tagħna wieħed jista' jikkonkludi li f'Malta veru qegħdin tajjeb. Meta tqabbel is-sitwazzjoni tagħna, iva tista' tgħid vera qegħdin tajjeb is-sitwazzjoni tajba. Mistoqsi meta tidħol fis-seħħ iż-żieda tal-Ħajja fl-istipendju tal-istudenti jekk il-Partit Nazzjonalista jerġa' jerbaħ l-elezzjoni ġenerali, Simon Busuttil ma kkommettix ruħu u qal li l-wedi li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali jidħlu fis-seħħ fuq medda ta' 5 snin. Miżuri oħrajn li mhumiex qegħdin fil-budget imma qegħdin fil-programm elettorali jidħlu fis-snin illi ġejjin fuq medda tal-5 snin tal-mandat. Fil-preżenza ta' Europarlamentari kollega tiegħu mill-Partit Popolari Ewropew, Busuttil fisser il-mod kif mexa l-Gvern immexxi minn Lawrence Gonzi fl-aħħar 5 snin bħala eżempju ta' suċċess. Aħna eżempju suċċess.